naħdem u determinat li nibqa' naħdem. U nifhem li għad għandi iktar responsabiltajiet x'nagħmel. U l-mument li nifhem illi l-preżenza tiegħi ma twassalx, anzi tista' tkun ta' ostakolu, jiena r-responsabiltajiet tiegħi naf x'inhuma għax pajjiżi u akbar minni. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt il-programm Spotlight li xandar nhar l-erba' meta kien qed jitratta diversi setturi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li l-Gvern Laburista spiċċa kisser il-pajjiż minflok mexxih il qudiem. Dal-pajjiż tkisser għax kien hemm uħud li jażlu li jagħmluh tagħhom u għadhom irridu jagħmluh tagħhom għax ħarsu lejn elezzjoni tal-Parlament Ewropew bħala get out of jail free card tal-Monopoly. Tajjeb, ħanitkellem ċar, all right? Però aħna l-koll irridu waqfuhom milli jagħmlu għadi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif ma jistax iwassal lil pajjiżna fi triq tajba mingħajr l-għajnuna tal-poplu Malti wawx ikollhom. Il-fidwa tal-poplu. Il-fidwa tan-nies li jemnu li ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Il-fidwa tal-ġenituri li ma jistgħux jaraw it-tfal tagħhom jaqtaw qalbhom għax ma jarawx opportunitajiet f'għati f'pajjiżhom. Il-fidwa tal-allima illi qed jaraw l-edukazzjoni tispiċċa, il-fidwa ta' kull min jaħdem fis-settur tas-saħħa fejn jara illi jixtieq jagħti s-servizz, jagħmel sagrifiċċji kbar u minħabba noqqasijiet ta' spazju, ta' investiment, ta' mediċina, ta' għodda. Tajjeb, is-servizz tal-pazjent dejjem ser lura. Il-fidwa ngħid ukoll tan-nazzjonalisti. Kemm dawk illi huma attivi, kemm dawk illi jivvutaw għall-elezzjoni biss jew jersqu kultant għal xi attività. Hija responsabilità ta' kulħadd. Fakkar kif Roberta Bella ma jridx jassigura l-ġid f'kull lokalità. Kunsilli lokali aħna li għadna nemmnu fihom huma għodda importanti illi dal-gvern ma jridx li jaħdmu sew u aħna nibqgħu konvinti u determinati illi nħadmu sew. Kulħadd jara fejn hemm tmexxija laburista, saħansitra ħafna ġlied intern bejn l-istess kunsilliera jew anke kunsilliera ma' sindki laburisti stess, sindki laburisti li rriżenjaw, min ħareġ mill-politika, min telaq, min mar indipendenti, tajjeb. Rider ċar il-Labor għandu problema fejn il-Kunsill Lokali, però aħna ma nistgħux u ma rridux navvanzaw għax għandu problemi l-Labor, rridu navvanzaw għaliex il-residenti għandhom id-dritt li jkollhom kunsill lokali tajjeb li jaħdem għal ġid tagħhom u tal-lokalità. U bekk quddiem dan kollu Bernard Grek wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-gvern tant meħtieġ għal pajjiżna u l-poplu Malti wawx ikollu. Id-direzzjoni hija ċara. Bħala gvern aħna nkunu mhux biss gvern li jieħu deċiżjonijiet f'direzzjoni waħda u mhux kontradittorja, ngħidu ħaniftħu spazju pubbliku kif għamel u qal ħajamel dal-gvern, imbagħad spazju pubbliku jagħtih il-privat biex jagħmlu flets. Kontradizzjoni. Tajjeb? Mela d-deċiżjoni trid ikunu baqal f'direzzjoni waħda. Però mbagħad irridu nagħmluhom ukoll permezz anka li nġibu l-qudiem il-kulħadd anka lil privat, lis-settur privat. U għalhekk fil-prinċipji ESG aħna insistejna li b'inċentivar, ġifieri mhux bil-kastik, ma billi ngħinu billi nagħtu l-inċentivi fiskali u oħrajn, nġibu anka lil privat jifhem illi l-ambjent tajjeb b'saħħtu tajjeb għal kulħadd huwa mhux biss responsabilità ta' gvern ma' responsabilità wkoll tal-privat u tal-poplu Malti u Għawċin. Chris Immamo, għan Net News.